Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif intom? Kif qed tħossukom illum? Kuntenti? Jew forsi xi naqra mdejqin? Jien ġieli nħossni mdejqa wkoll, imma b'daqshekk ma ġara xejn. Imma jekk xi ħadd ikissirli xi ġugarell, inkun naqra rrabjata wkoll. U mbagħad hemmhekk taf x'nagħmel? Nieħu nifsijiet twalek kara. U nerġa' nikkalma u nieħu pjaċir meta nkun kalma. Daqqa nkun kuntenta u ferħana. Daqqa nkun imdejqa u daqqa nkun irrabjata. U tafu xejdulhom dawn? Emozzjonijiet. Imma llum veru ferħana. Jiena nkun ferħana meta nkun qed nilab mal-ħbieb. Jew meta nkun qed nikol xi biċċa kejk tajba mill-inħobb. U intom kif tkunu meta tkunu ferħanin? Ara ħanurikom stampa u nara taqtawx jekk dat tifel huwiex ferħan jew imdejjaq. Wallahi kemm jidher imdejjaq miskien u vera. Missara x'differenza kemm jidher kuntent u ferħan. Zizi, Nunu u baba miġburin madwar il-mejda tal-ikel. F'nofs il-mejda hemm il-borża misterjuża li sab tetu qalb il-ħaxix. Zizu sħaba għandhom kurzita kbira biex ikunu jafu x'fiha l-borża. Min jaf x'hemm mhux. Zizi, tista' tiftaħ il-borża ħalli naraw x'fiha aħna wkoll hekk jogħġbok. Zizi qed tiftaħ il-borża. F'daqqa waħda, Zizi tidher qed tagħmel idwejjaq. X'ġara minha Zizi? X'sibt? Mill-borża misterjuża, Zizi toħroġ tpenġija. Imma għaliex imdejqa tara tpenġija Zizi? Issa qed nifhem. Xi ħadd ħażżeż bl-addoċ fuq din it-tpenġija. Il-loħwa x'ħasra. U jidher li Zizi taf ta' min din it-tpenġija? Min iħobb ipenġi ħafna mill-ħbieb ta' Zizi? Iva, ekku, Kika. Kika artista li tħobb tpinġi ħafna bil-kuluri. Issa, kif ser tgħidilha b'din l-aħbar Zizi? Ejja mmorru ngħidula flimkien. Kika, Zizi sabet it-tpenġija tiegħek. Sabita ġo borża. Kienet moħbija fil-ħaxix. Imma Kika, it-tpenġija tiegħek m'għadix sabiħa. Xi ħadd żeba' fuqha biż-żeba' blu. Kika, jaqgħu qed tħossok imdejqa. Kemm qed jiddispjaċina għalik, Kika. Kika qed tħossha mdejqa. Meta nkunu mdejqin, ġieli ma jkollniex kliem. Inħossuna bħal Kika, ma nkunux irridu nitkellmu. Zizi malajr tofrila tan-nieqa u qed tipprova tagħmilha kuraġġ. Għalhekk importanti l-ħbieb? Il-ħbieb tagħna importanti nieħdu ħsiebhom meta narawhom bidwejjaq. Fil-pront jidħol Ġiġi. Ġiġi jgħid lil Kika li kienu li waqqa żeba' blu fuq it-tpinġija tagħha. Jgħidilhom li ma milix apposta. Jgħidilhom li kien qed jara video fuq il-mobile waqt li kien miexi u ma kienx jaf fejn hu sejjer. U bil-fixkla tgerbeb, baqa' diħel ġoħajt u bid-daqqa waqgħet xkaffa li kellha l-għanda tas-seba' blu. Iż-żeba' taret u laqtet it-tpenġija ta' Kika. Imma biżball. Il-laħwa Ġiġi. Aħjar titloba skuża lil Kika mela. U darb'oħra
tkellem meta tiżbalja, mhux tipprova taħbi li għamilt. Zizi u sħaba jiddejqu jaraw lil Kika bidwejjaq. Għalhekk qed jaraw kif jistgħu isalvaw it-tpenġija ta' Kika. Zizi għandha pjan f'moħħha. Ara x'għandha f'idejha tfal, għandha l-kuluri. Zizi qed tgħid lil Kika li flimkien jistgħu jerġgħu ipenġu tpenġija mill-ġdid. Xieħlew. Proset tassew Zizi, x'idea din? Kika tonna m'għadix iżjed imdejqa, qed titbissem u qed tieħu gost tpinġi ma' Zizi. Bis-saħħa ta' Zizi, Kika issa ferħana. Ara xi penġu flimkien. Tetu, x'ġralek Tetu? Kemm tidher irrabjat? X'qed tfittex? Araħ xi fittex fil-kamra u x'jonfoħ. Vera jidher irrabjat. Naħseb li ma jistax isib dak li qed ifittex? Il-laħwa kemm emozzjonijiet tfal. Min kien imdejjaq, min kien kuntent, min kien irrabjat. Xi kultant aħna wkoll inħossuna mdejqin bħal Kika. U x'għandna nagħmlu meta nħossuna mdejqin? Importanti li nitkellmu, nieqfu ftit u nħallu lil min jgħinna. Rajta kif ma baqgħetx iktar imdejqa Kika mbagħad meta Zizi marret biex tgħinha. Tkellmu flimkien, penġew flimkien u tnejn li huma reġgħu ferħanin mill-ġdid u hekk għandu jkun. Immissa se nħallikom ħammur nara xi ġralu Tetu. Narakom! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.